Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu tweled għalina rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfirna dubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Għatina grazzja mulej Ġesu li niskopru il-valur u żbuħija tal-ġisem tagħna. Ejna narfu mulej li permezz ta' ġisimna aħna nistgħu nħobbu lil xulxin. Nitolbuk mulej Ġesu għal dawk li jmaqdru l-ġisem, għal dawk li l-ġisem josponuh mingħajr ebda mħabba, mingħajr ebda diċenza. Tihom il-grazzja mulej Ġesu li jersqu lejk jirċivu d-don tal-indiema u japprezzaw iż-żbuħija tal-ġisem. Ejja Spiritu tal-Alla veru ħaj, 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 veru ħaj. Missirna li inti fis-smawiet, jitqadis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrina dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk int fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja memlija għal-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem.